L-Awtorità ta' DRU Arms Limited iffirmaw ftehim illi permezz tiegħu se tinġabar informazzjoni dwar is-sitwazzjoni tal-proprjetà fil-pajjiż. Permezz ta' kollaborazzjoni bejn iż-żewġ entitajiet se tinħoloq struttura li tiffaċilita l-qsim tal-informazzjoni u statistika b'mod holistiku. Dan se jwassal biex il-Gvern ikun jista' jwettaq riċerka u titjib fil-policies relatati mal-istess qasam. F'dan il-proċess, l-Awtorità tad-Djar se tkun qed tindika kemm qed isir użu effiċjenti mill-proprjetà residenzjali f'Malta. Eventwalment, l-awtorità tkun tista' tinkoraġġixxi l-użu ta' dawn id-djar billi taġġorna l-iskemi tagħha u tintroduċi inċentivi ġodda. Matthew Zerafa, l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, spjega li l-Gvern qed jibni l-politika u l-għajnuniet tagħha abbażi tal-informazzjoni miġbura u li minnha jibbenefikaw ir-residenti u l-imsieħba soċjali fis-settur. Filwaqt li l-kap eżekuttiv tal-Arms, George Azzopardi, żied jgħid illi din il-kollaborazzjoni se twassal għal ħidma aktar effettiva u effiċjenti xprunata minn dejta u riċerka biex tissaħħaħ il-politika konċernata. Il-Ministru tal-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes qal li dan il-ftehim huwa fundamentali biex il-Gvern jimplementa miżuri li jgħinu lil dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tal-Istat. Minħa l-oħra l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Miriam Dalli qalet li ftehim se jservi bħala pass konkret biex il-konsum tal-enerġija jintuża bħala punt ta' referenza għal policies u inizjattivi.